jinżlu f'wit il-ħasen f'dawk il-ġranet sbieħ. Nisa l-passiġġati jiġu għal-mistrieħ. Raban stingat biss riservat għall-isniter u l-klib tal-kaċċatur żmien il-gamir. Wara l-moħrit naħdem fi sqir l-aħħar bidwi f'wit il-ħasen u jien. Qalbeb u xew fjuri satar minn ġu l-blat jinżlu f'wit il-ħasen jiġu nar taħat. Jinżlu f'wit il-ħasen f'dawk il-ġranet sbieħ. Nisa l-passiġġati jiġu għal-mistrieħ. Kien staġun xogħol kemm bata l-frott għal-ħidmiti xi prezz dawn l-aħħar jiem kont ftit jiem. Wara l-moħrit naħdem fi sqir l-aħħar bidwi f'wit il-ħasen u jien. L-aħħar bidwi f'wit il-ħasen u jien. Proset, Deborah. ħafna ħafna.